Iċ-ċiklu tal-Għid il-Kbir jibda bil-Karnival, żmien meta nistgħu nixxalaw u niddevertu sa ma jasal Ras ir-Randan jew l-Erba' tal-Irmiet. Dakinhar imbagħad jibda vjaġġ ta' 40 jum li fih insumu u nħejju ruħna għall-Għid il-Kbir. Dan iċ-ċiklu jilħaq il-qofol tiegħu fil-ġimgħa imqazza. Ġimgħa li fiha jsiru ħafna attivitajiet liturġiċi u ċerimonji tal-Knejjes kif ukoll għal partiċipazzjoni esterna tal-fedili. Ħadd il-palm, l-erba' ta' tniebri u t-terremot, ħamis iċ-ċirka u ħasil is-saqaj tal-Apostli, iċ-ċuqlajta, il-wirjiet u s-seba' visti, il-ġimgħa l-kbira u l-purċissjoni tal-Passjoni, Sibt il-Għid u fl-aħħar nett l-Għid il-Kbir u l-purċissjoni tal-Irxoxt. Dakinhar tinqaleb il-folja. Daqshekk sawm u sagrifiċċju, kulħadd jaqsam il-bajda tal-Għid u jiekol il-figolla. Hawnhekk qegħdin fis-sala prinċipali tas-Soċjetà Santa Marija, Bandare George V. Qegħdin fil-pjazza proprju tal-Imqabba. Hawnhekk hawn il-wirja unika għall-Gżejjer Maltin bl-isem ta' La Semana Santa Espanja. Espanja għaliex dawn il-vari li hawn huma replika tal-vari kbar jew pasos li joħdu sehem fil-purċissjonijiet fil-Peniżola Spanjola kollha. Dawn il-minjaturi huma imlibsin minn stess, ġifieri jien fassalhom u nlibbishom bil-bellus u nirrakmhom bid-deb. Però mbagħad il-pedestalli, ganutell u affarijiet oħra aċċessorji huma magħmulin minn għadd kbir ta' volontiera. Kif qed taraw hawnhekk, din hija ċena jew inkella sagrata sena kif jgħidu l-Ispanjoli. Din irid ħafna żmien biex nagħmilha, kollu xogħol bl-idejn. Kif qed taraw fl-istess varju ma kollu xogħol imlibbes u dejjem jisek għandek ma 3 xhur biex nagħmilha dik. Barra l-pedestal ta' taħta, l-anġli, hemm diversi ornamenti kif qedtilkom fil-bidu wkoll hemm diversi li kollha jaħdmuhom bl-imħabba u kollha volontarjament. Senjor kbir ħalli sehem tiegħek. Fil-wirja ta' dan il-gażin wieħed jista' jara wkoll żewġ statwi full size maħdumin verament sbieħ bil-istatwarju għawċi Michael Kutajjar Zara. Waħda minnhom tirrappreżenta lill-Esperanza Macarena ta' Sevilla inkoronata. Dina saret sentejn ilu għall-okkażjon tal-50 sena mill-inkoronazzjoni tagħha. Hija statwa verament sabiħa u mbagħad ukoll is-sena l-oħra ġiet inawgurata l-istatwa life size ukoll ta' Michael Kutajjar Zara, Cristo el Cautivo, el Senjor de Malaga. Hija statwa sabiħa ferm ukoll Ġesu libes l-abjad fuq rasu għandu wkoll it-3 potenzjas, dawk it-3 raġġieri, bħalma nsibu fil-vari kbar ta' Spanja. It-tradizzjoni Spanjola ta' dawn il-purċissjonijiet imsemmija hekk popolarment la Semana Santa bdew minn Sevilla
u nxterdu, qed nitkellmu fuq mijiet ta' snin ilu, u nxterdu madwar il-Peniżola Spanjola kollha. Mbagħad naturalment marru Żqallija u ġewwa Malta. Dawn huma purċissjonijiet li jibdew minn ħatt il-Palm u jibqgħu sejrin tal-Irxoxt, Domingo de Resurrezzjon. Huma vari tqal ħafna, dan għandek minn kull knisja joħorġu żewġ vari. Għandek il-vara li tarrepreżenta lil Ġesu, pereżempju flor tal-Ġetsemani, iċ-ċena, ħatt il-Palm, u wara timxi l-istatwa taħt il-baldakkin tad-Duluri b'ħafna titli fosthom il-Makkarena u diversi oħrajn. L-istatwa tad-Duluri li għam libsa bħala reġina ħafna drabi tkun inkoronata b'koruna tad-deb. Dawn huma l-vari huma kollha rakmati bl-idejn, fihom ħafna fidet jistruħu taħt pedestalli ta' fidet u debijiet. Eluf ta' Spanjoli u turisti jimlew it-toroq kollha ta' dawn li bliturħula Spanjoli. U jieħdu sem ħafna banet ukoll, pereżempju f'Malaga kuljum jieħdu sem għal-25 banda. U minnhom banet qawwijin ħafna dawk il-koronetti u trumbetti huma verament sbieħ. Stakkamenti ta' soldati ukoll jieħdu sem f'dawn il-parati u purċissjonijiet tal-la Semana Santa. Jien l-imħabba lej dawn l-istatwi u lej din it-tradizzjoni Spanjola tmur lura ħafna fi żmien meta kont għadni żgħir. Għax dak iż-żmien kien hawn rediffusion u kien hemm Dunedi Porzo Oliver alla jaffillu l-qassis u kien minn dan ir-rediffusion kien jisemma dawn il-marċi tal-proċessjoni ta' Sevilla u jiena kont inħobbhom ħafna, kont nirrekordjhom dak iż-żmien u baqgħu ġo qalbi dawn il-marċi. U mbagħad naturalment meta kbirt bdejt nagħmel dawn għall-istatwi u bdejthom propju fil-Gazin ta' Santa Marija propju 10 snin ilu, ġifieri din is-sena taħbad l-10 edizzjoni ta' din il-wirja. Salve fior de Salvador, salve lirios de blancura, Santa Madre dell'Amor. Flimkien ma' Vince Gallia biex nitkellmu fuq il-Borma. Mux il-Borma tal-kċina biex niftamu. Le, il-Borma tal-Fwejja. Il-Borma tal-Fwejja. L-oriġini ta' din il-Borma. L-ewwel nett din assir fil-jiem tal-ġimgħa mqazza ġewwa l-Knejjes. Issa l-Knejjes sa 150 sena ilu ma kinux ikunu miksin l-art bl-irħam, imma l-art kienet tkun kollha oqbra tfin. Alla kienu jkunu miksin bil-kapitelli u t-tikħil bejn il-kapitelli ma kienx ikun bħallum biex jaħxu r-ramel imma kien ikun bil-ħamrija. Għal daqstant, kultant bil-mixi u biċċaqliq ta' siġġijiet għax ħafna mill-knies kellhom siġġijiet mhux bankijiet dak iż-żmien, il-ħamrija kienet tagħmel speċi ta' fissuri, ġifieri kienet tinqasam. U minn ġoloqbra kienet toħroġ ċertu rieħa xejn pjaċevoli. Allura għal żmien tal-festi, festi titolari fil-miliet, eċċetera, kien jixteret ir-rant ġewwa l-Knejjes biex meta n-nies tidħol taffeċ fuq u r-rant jinqasam u jagħmel ċertu rieħa. Infatti aneddotu żgħir kienet li meta kien jidħol tal-ħalib, pereżempju jbieħ il-ħalib bil-mos, il-mos kienu jxommu r-rant u jidħlu l-Knisja u battika tas-sagristan biex ikaċċi il-mos flimkien mal-bejħ tal-ħalib minn ġewwa l-Knisja. Però mbagħad għaż-żmien tal-ġimgħa l-kbira riedu xi ħaġa iktar qawwija għaliex għax fil-ġimgħa mqazza kienu jitattew it-twieqi bil-biċċiet vjola kollha. U anke dik in-naqra nifs li forsi kien jiftaħ tieqa biex jgħaddi naqra nifsijiet ma kienx tkun hemm għax anke kull fissura li kien ikun hemm fit-twieqi kollha kienet tkun miksija bil-drappijiet. Allura ma kienx ikun hemm min fejn jgħaddi nifs. Barra minn hekk kellek il-problema li l-funzjoni tal-ġimgħa kbira kienu twal, l-iġġene personali sa 60-70 sena ilu ma kienx kif nafu għallum, ħadd ma kien jimmaġina li qod jinħażel u jieħu l-banijiet dartej kuljum, jiġifieri min jaf x'irwejjaħ kien ikun hemm. Allura rridu xi ħaġa iktar qawwija mir-rant. Allura ġiet inventata din il-borma tal-fwejjaħ tmur lura aktar minn 200 sena żgur. Pinġejt li vera stampa kważi nista' inxommhom. Għajdi daqsxejn kien jidħol f'din il-borma. F'din il-borma l-ewwel nett importanti li tipprepara l-preparazzjoni minn hawn lil-lejl mill-lejl ta' qabel. Issa fiha l-ewwel nett il-bażi tagħha huwa l-imbit. Titfa' l-imbit aħmar u mbagħad magħha titfa'
taħwida taħwawar, illum anke s-sibba tixja l-esta, mħalta l-esta, ġifiri kollok il-bastun tal-kalmella, il-noċċa moskata li dik li bl-Inglis ngħidu l-nutmeg, ikollok il-mixed spice, ikollok l-imsimer tal-qronfol, u mbagħad ikollok il-balzmu li importanti ħafna, naqra il-mażar, u mbagħad ikollok oxra tal-arinġa ta' Malta, importanti li l-frott ikun ta' Malta, l-arinġ ta' Malta, l-lumi ta' Malta u anke l-mandolin ta' Malta, anke l-qoxra tiegħu għandha ċerta toma. U mbagħad tuffiħa u t-tuffiħa interessanti li tittamilla wkoll l-imsimer tal-qronfol ġo fiha. Mal-lejl ta' qabel. U kollox titfa' ġo l-borma mill-lejl ta' qabel. U jkollok mbagħad xi waraq tar-rant. Hemm mbagħad xi varjazzjonijiet hemm pereżempju min iżidilha xi biċċiet tal-skuk tas-sardinelli, ma dik mhux neċessarja li żżidula jekk trid inti. U mbagħad iktar ma tida tfewwaħ, iktar iżżid il-balsmu, iktar ma żżid il-balsmu iktar tfewwaħ. Issa naturalment dik l-ewwel ittija għalja sew fuq nar qawwi, imbagħad wara l-ewwel għalja jħalluha tektek bil-mod fuq spiritira bħal di biftila waħda għal tul ta' ħin. U matul il-knisja tkun miftuħa dina tibda titfa' dik iċ-ċertu riħa aktar ma tali bil-mod it-tektek ngħidu aktar titfa' r-riħa. U bekk kienu jeqirdu dik ir-riħa xejn pjaċevoli li kienu jkun hemm fil-knejjes ma ninsewx li f'ħames ix-xirka meta jkun hemm il-knisja armata sa ġurnata qabel l-erba' ġieli kien isir tfin fl-istess knejjes. Allura tista' timmaġina dawk l-irwejja kif kellhom bżonn xi ħaġa biex jeqirduhom. Allura kienu jinqalgħu friski. Allura u ta' min isemmi wkoll li l-artali tas-sepulkru li llum jintramaw b'ħafna fjuri differenti, għandna fjuri importati, fjuri li kabru fis-serer, sa 40 sen ilu dil-varjetà ma kienx teżisti. Il-Knisja kienet tuża il-fjuri staġjonali. U għas-sepulkru kienu jintużaw biss il-fjuri msejħa buqari u ġiżi. Il-ġiżi bojot ifuħu ħafna. U allura ir-riħa tal-ġiżi abjad ma' riħa tal-borma kienet tiġi amalgamata f'ċertu riħa pjaċevoli li n-nies jieħdu pjaċir imorru l-Knisja biex anke jxommu dik ir-riħa. Però hija xi ħaġa wkoll evokattiva ħafna li r-riħa stess. Iva, daħlek fl-ispirtu, daħlek fl-ispirtu. Nafu min ħareġ biha il-riċetta? Le, r-riċetta isa naħseb oriġinarjament jista' jkun li, mhux jista' jkun ġifieri żgur li daħlet fi żmien il-kavallieri. U mbagħad baqgħet tevolvi. L-ingredjenti li jintużaw huma sinifikattivi, hemm xi ingredjenti li ma kinux jintużaw jew ma tittużhom bil-fors? Le, mhumiex daqshekk sinifikattivi, fis-sens li dawna kienu jidħlu f'diversi riċetti anke tal-ikel Malti. U n-nies indunaw li meta jużawhom jagħmlu ċertu riħa. L-iktar li forsi huwa assoċjat ma' żmien tal-ġimgħa mqazza minn dawn l-affarijiet kollha li semmejna huwa l-balzmu. Għax il-balzmu nafu li huwa kien jintuża ħafna anke fir-ritwali liturġiċi, infatti għadhom sal-lum ta' da żmien meta jilħaq qassis jidlu l-kulu jdeħ bil-balzmu, eċċetera. Jiġifieri dak l-iktar li hu sinifikattiv minn daqshekk l-affarijiet l-oħra huma affarijiet li jagħmlu ċertu riħa anke meta talli tuffiħa bl-imsimer ta' qronfol biex tikola tagħmellek ċertu riħa pjaċevoli fid-dar. Allura issa evolviet anke mar-riċetti li kienu jintużaw fid-djar ukoll. Il-kor Kappella Sankta Katerina huwa l-unika kor tal-irġiel ġewwa Malta twaqqaf fl-2009 u beda bħala proġett marbut mal-Knisja ta' Santa Katerina tal-Italja ġewwa l-Belt Valletta. Ġewwa din il-Knisja kien għaddej proġett ta' restawr u kienu qed isiru diversi kunċerti organizzati flimkien mal-Kavallier ta' San Ġagbu u fost proġetti li saru kien propju din l-idea ta' kor tal-irġiel. L-ideja bdiet għax kien qed mir-restawraturi ċertu Fabio Billi kien qiegħed involut f'kor tal-irġiel ġewwa Ruma u laqgħana biex nippruvaw din il-ħaġa ġewwa Malta wkoll. Dak li kien proġett ta' darba issa ilu 6 snin u fuqhom għaddej u
intellaw diversi kunċerti madwar Malta. Il-kunċerti tagħna dejjem nippruvaw nabbinawhom ma' xi forma ta' ġeneru partikolari jew idea partikolari jew anke l-ispazju partikolari. L-iktar li nagħmlu hija mużika rinaxximentali u barokka bikrija, però nagħmlu wkoll anke affarijiet oħra u mużika kemm sagra u kemm sekulari. Il-funzjoni tat-tniebri hija parti mill-liturġija tal-Knisja Kattolika, liturġija li llum sfortunatament inqatet wara r-riformi tal-Tieni Konċilju Vatikan fis-sittinijiet. Waħda mill-affarijiet li saret kienet riforma tal-liturġija. U l-liturġija tat-tniebri hija partikolari, funzjoni partikolari ħafna. Hija serje ta' qari ta' salmi u qari ieħor li teknikament għandu jiġi kantat bil-Gregorjan. L-iktar ħaġa partikolari ta' din il-liturġija hija li hemm kandelabru ta' 15 il-xema li bil-Malti magħruf bħala il-barabba. Dan il-barabba tul il-funzjoni bil-mod il-mod jintfew ix-xemat u jifdal biss xema waħda. Ix-xema waħda hija it-tama fi Kristu. U din ix-xema fl-aħħar tal-funzjoni tittieħed ġewwa fis-sagristija. U fl-aħħar ukoll, forsi għal min jiftakar ukoll, kien hemm il-famuż terremot fejn ġeneralment l-abbatin u t-tfal kienu jagħmlu kemm jifilħu storbju fl-aħħar tal-funzjoni bħala sinjal li tas-simbolu tat-terremot li seħħ meta Ġesu issallab. Il-funzjoni tat-tniebri aħna jenna nagħmluha bħala kor għal dan l-aħħar 3 snin, l-ewwel sentejna minnija għand il-Karmelitani ġewwa l-Imdina. Din is-sena ħansir fit-23 ta' Marzu ġewwa l-Knisja ta' Santu Baldeska ġewwa Raħal Ġdid. Kenna support kemm tal-Kunsill Lokali ta' Raħal Ġdid kif ukoll tal-Parroċċa ta' Raħal Ġdid. Hija wkoll knisja li forsi mhux ħafna nies jafu li teżisti, hija knisja ħelwa immens u hija opportunità biex dak li jkun jgħix liturġija li da żmien inqatet. Parti mill-liturġija hija bil-Gregorjan, hemm ukoll element polifoniku ta' dawk li jgħidulhom ir-responsorja. Wara kull qari hemm responsorja li jitkanta verba' vuċijiet. L-ewwel darba li għamilna l-liturġija tat-tniebri konna ftit beżanin li forsi mhux se nilħqu udjenza tajba li mhux se jkun hemm daqshekk interess. Din kienet xi ħaġa li kienet ilha l-inqatat is-snin minn ġewwa Malta u dejjem kien hemm dak daqsxejn ta' biża' jekk in-nies għadix interessata. Issa li għamilniha deħlin fit-tielet sena li għamilniha nistgħu ngħidu li għandna pjuttost interess qawwi f'din il-funzjoni. Kważi kważi ċertu nies meta nsemmilhom il-kor waħda mill-affarijiet li assoċjaw immedjatament magħna hija proprju din il-funzjoni. U naħseb l-interess qiegħed hemmhekk għaliex mhux sempliċement qed nippreżentaw mużika sagra u mużika reliġjuża għal żmien ir-Randan jew żmien il-ġimgħa l-kbira, imma għaliex qed intuha kuntest qed nippreżentaw il-mużika għall-iskop oriġinali li proprju nkitbet għalih. U naħseb din hija xi ħaġa li bħala kor aħna nħobbu nippromuovu sew u hija xi ħaġa wkoll li tiġbed in-nies fondamentalment għall-attivitajiet tagħna. Dawn il-proġetti aħna nagħmluhom għaliex l-ewwel nies nemmnu li qed nagħtu kontribut importanti lill-kultura. Nemmnu wkoll li qed nagħtu lura xi ħaġa lill-komunità fejn intellaw dawn it-tip ta' attivitajiet. Fl-aħħar mill-aħħar ukoll fondamentalment hija xi ħaġa li aħna inħossu li nieħdu gost tassew nagħmlu flimkien bħala kor u li mużikalment inħossu li hija sodisfaċenti. Nemmnu wkoll li fejn tidħol mużika sagra ġewwa Malta l-interess huwa kbir ħafna, sfortunatament forsi il-kwalità mhux dejjem tkun hemmhekk. U aħna bħala kor il-punt tal-kwalità huwa importantissimu għalina. Dejjem naraw kif dak li nipproduċu, dak li nippreżentaw lill-pubbliku dejjem ikun ta' livell għoli. Fl-aħħar mill-aħħar aħna dejjem għandna filosofija li aħna ma nofrux kunċerti iżda nofru esperjenza għal kull min jiġi jismana. Jekk hux mużika sagra, jekk hux mużika sekulari u jekk hux xi ħaġa xejn reliġjuża jew xi ħaġa forsi iktar mxaqirba lejn lat mużikali.
kollox mitmum jum wara jum għamilt kull ma ridt inti u llum il-pjan tiegħek maħdum. Ħeddim fil-Paraċ ta' Żejtun u fit-22 ta' Marzu ħantellaw Via Sagra b'mod żagħżugħ li naħanużaw il-mużika ta' Emanuel Fsutlija li kolli tritent. Għalija swat il-bżiq il-mewt. Il-xogħol ikolli tritent, forsi l-aħjar deskrizzjoni tagħha hija folk opera. Rridu nqedu fil-żmien tagħha. Hija xogħol ta' s-sebgħinijiet, inkitbet fil-fatt fil-1975. Inkitbet minni flimkien ma' persuna oħra, Therese Kassar, li kienet fl-istess grupp. Għaliex għax konna kollha faqda waħda fil-YTC. Kull ġimgħa imqazza il-membri ta' din laqda kienu jagħmlu xi ħaġa oriġinali, ġieli ħadna mill-letteratura u kellna dejjem ħsieb li nagħmlu għanija twila illi tkun titkellem fuq il-ġimgħa l-kbira. L-istorja kollha hija li l-għana popolari li aħna dejjem ħabbejnieh għandu stil ta' fado, fi Spanja jgħidulu fado, aħna ngħidulu l-fatt, l-għanja tal-fatt, li hija aktarx għanja ta' ballata ta' swit il-qalb. U allura ħsibna li m'hemmx naħseb storja ta' swit il-qalb iktar kbira mill-mewt ta' Ġesu Kristu, veru. Inkitbet fi żmien vera qasir. Bejħat ieħor qisha nkitbet fi 15-il ġurnata. Għaliex kultant meta taħdem taħt pressjoni, u veru taħdem forsi aħjar. Interessanti li il-test huwa pjuttost spint, huwa koraġġuż għat-testi li kienu jinkitbu dak iż-żmien, imma fl-istess ħin imqiegħed fi sfond tradizzjonali. Ifassar missieri minn il-bidu tmiem fil-fatt hija magħluqa fl-għanja tradizzjonali, imma l-bqija huwa kollu siltiet ta' jisom kanzunetti osra b'melodiji differenti skont il-mood biex ngħidu hekk il-burdata tal-istazzjon. Għaliex l-istazzjon? Għax aħna bnejnija fuq il-Via Sagra. Ftit snin qabel kienet ħarġet il-famuża Jesus Christ Superstar, illi titratta l-istess tema imma b'mod ħafna iktar ngħidulu like. U aħna xtaqna nagħtu qisha risposta Maltija għal din il-biċċa xogħol. U allura bnejnija fuq devozzjoni tradizzjonali antika ħafna f'Malta li hija l-Via Sagra. Tellajnija fis-Santwarju tal-Mellieħa, fl-art tas-Santwarju. U ġara li minħabba li hemmhekk jużaw l-amplifikazzjoni u jamplifikata tinstema fuq il-bitħa ta' barra, bdew ġejjin in-nies meta semmu l-mużika u aħna stess intlaqatna kemm intoġbot dakinhar. Imma kienet tmut hemmhekk aktarx. Imma ġara li kien hemm persuna li nixtieq insemmih għax kien importanti ħafna li ma kienx hu kieku aktarx waqfet hemmhekk. Is-Sur Mario Ascione. Dana kien direttur televiżiv u kien ċempilli għalli smajċi kanzonetti tiegħek, għalli għandek xi xogħol ieħor u għatlu għandna biċċa xogħol li tista' tkun interessanti u niftakar kien kien semana, inkantaw u mill-ewwel oġbitu u beda jaħdem fuqha. U ftit żmien, naturalment sena wara, 1976, ittellet fil-televiżjoni Maltija. Kienet għadha iswed u abjad. Jiena sadattant konsirt naf tajjeb li kantant bravissimu, u għet mill-laqwa kantanti li għat kena Semi Bartolo, u konna sirna ħbieb u tlabtu biex jagħmel il-parti ta' Kristu, biex konna vuċi verament sabiħa hemmhekk. Il-parti ta' Kristu miktuba fuq vers liberu biex tagħmel kontrast man nies li qishom irsiera
tal-tendenzi tagħhom, tax-xewqat, tal-passjonijiet tagħhom. U Kristu li dejjem joħroġ iktar liberu. Fil-fatt huma jkantaw fuq versi meqjusin u jkanta fuq vers liberu. U imbagħad kellna wkoll bħala vuċi professjonali il-kantanta Merga, Mary Buttigieg. Baħt il-bqija konna aħna li ma konniex professjonali bl-ebda mod, imma tistaġeb kif biċċa xogħol li għamluha grupp ta' żgħażagħ. Irnexxiet tant il-għaliex kien hemm l-ispirtu dejjem hekk jgħidulna, ngħidulhom imma mhix professjonali, tgħidulna ma x'jimporta la hemm l-ispirtu li huwa tant essenzjali. Ittellet darbtejn oħra fit-televiżjoni u mbagħad naturalment bil-kulur. Fil-irħula ta' Malta u Għawdex naħseb kien hemm dejjem 3-4 rħula kull sena li tellawha regolari, kien hemm intellaħħa b'orkestri kbar sewa u minn anke ħadima jien hekk nieħu pjaċir meta jagħmluha vera tagħhom, meta jibdluha. U tellawha anke 3 darbiet l-Awstralja. Fosthom darba minnhom, l-ewwel darba li tellawha fit-78, 3 snin biss wara illi ittellet f'Malta. Hemmhekk ittellet fil-Sydney Opera House. Sewa, ġifieri kienet attività kbira tal-komunità Maltija kollha u ħadmuha kemm bħala kor u kemm bħala ġifieri ħadmuha fuq il-palk ukoll, għamlu speċi ta' pageant magħha. Zawwatni, aħqarni, akkisni, sallabni. Fidejk o mulej nerħi ruħi. L-ewwel ħaġa aħna nħobbu li u jkun il-fulklum ta' kollox il-musical ikun li trid int, però mbagħad il-messaġġ u kif inwassluh dak jinbidel minn sena l-oħra. Ġifi aħna nagħmlu issa 4 snin, eżempju, insemmejlek is-sena l-oħra. Is-sena l-oħra użajna essenzi, eżempju kif kienu deħlin tajnihom biċċa ħobs u tazzambit biex ikun hemm is-sens tat-toma. U hekk ishom ġejjin mill-aħħar ċena u issa ħalli jgħixu il-passjoni ta' Kristu qudiemhom. Issa din is-sena peress li hija s-sena tal-ħniena, ser nagħmlu din il-vija sagra bbażata fuq il-ħniena u fl-istess ħin ser indaħlu problemi soċjali u kif aħna bħala soċjetà nistgħu nimxu ma' dawn in-nies. Jiena trabbejt familja li bħal ħafna familji oħra mal-mewt ta' Ġesu Kristu, mal-ġimgħa fit-tlieta, irid jaqa' silenzju u ma tistax tkanta. Issa aħna konna familja ta' 8 aħwa u konna nħobbu l-kant ħafna, il-ħin kollu nkantaw. U allura kien sagrifiċċju verament kbir. U jiena dejjem rid nelibha din ħaġa, għaliex kont nemmen illi l-arti mhix qiegħda biex tagħmlek ferħan, tista' tesprimi permezz tal-arti anke forsi iktar il-mumenti ta' niket tiegħek. U allura dejjem kelli din ħolma li l-istorja ta' Ġesu Kristu insarrafa f'kanzunetta illi imbagħad iva nkun nista' nkanta fil-ġimgħa Mazza. U allura isa rivinċi ta' ngħidula veru, rebħ fuq fema mifruxa illi kienet tinstema' ħafna. Illum naturalment saru ħafna xogħlijiet oħrajn, però dan ix-xogħol baqa' jiġi apprezzat. Jiena nieħu pjaċir li jgħidulna anzi illi dan ix-xogħol meta jisimgħuh iħossu l-ispirtu tal-ġimgħa l-kbira. Għax fl-aħħar mill-aħħar għalhekk inkiteb. Għax kont jien illi tradejtu meta kien l-aqwa ħabib u kont jien għalik għaxkartu mal-għolji bsa tas-salib.
Thank you.